Iċ-ċentru Ħajja Indipendenti huwa mmexxi mill-Kummissjoni Nazzjonali Persuni b'Diżabilità. Ilu miftuħ ftit xhur u fih persuni b'diżabilità jkollhom ċans jużaw makkinarju apposta li jiffaċilitalhom ħajjithom qabel fil-fatt jixtruh. Dan iċ-ċentru jindirizza l-aktar problemi li jsibu dawk li għandhom diżabilità fiżika. Iċ-ċentru huwa mammar b'kull tip ta' apparat li permezz tiegħu il-persuni b'diżabilità ikunu iktar indipendenti. Waqt żjara li għamel f'dan il-post li mexxej laburista Joseph Muscat qal li gvern ġdid se jkun qed jagħti appoġġ totali lil dan iċ-ċentru li għamel differenza fil-ħajja ta' dawn in-nies biex ikunu indipendenti. Żied jgħid li kull ma jmur ċentri bħal dawn se jsiru n-neċessità u għalhekk li dawn għandhom ikomplu jiġu żviluppati. Preżenti għal din iż-żjara kien hemm ukoll id-deputat mexxej laburista Anġlu Farrugia. Huwa ċentru fejn jinkoraġixxi persuna tkun iktar indipendenti għalkemm diżabilità biex immur fil-post tax-xogħol. U din hija xi ħaġa li aħna bħala Partit Laburista mhux ninkoraġġuha biss imma kif għall-mexxej tagħna irridu naraw kif nesplojtjaw aktar metodi biex ngħinu persuni b'diżabilità biex igawdi d-dinjità tiegħu fuq kollu bħala dritt, però biex ukoll ikollu d-dinjità fuq il-post tax-xogħol. Dan iċ-ċentru sewa madwar €1,000,000 joffri taħriġ professjonali fost l-oħrajn lil persuni b'diżabilità illi daħlu fid-dinja tax-xogħol. Fil-preżent daw jammontaw għal ftit aktar minn 1000 bejn full-timers u part-timers. Dwar iż-żieda fin-numru ta' ħaddiema fost il-persuni b'diżabilità, iċ-Chairman tal-Kummissjoni Nazzjonali Joe Camilleri qal li għalkemm dan huwa pass il qudiem baqa' ħafna xi jsir.